Il-Pulizija qed tinvestiga każ serju ta' skemm illi seħħ fuq il-Ministeru tal-Edukazzjoni fejn pajjiżna spiċċa ġie misruq ma' 300,000 euro. Il-każ jinvolvi numru ta' invoices li ħarġu mill-kumpanija Ingliża Highland Software għal servizzi li toffri lill-Ministeru ta' Clifton Grima. Iżda l-pagament min-naħa tal-Gvern ma sarx lil Highland u minflok il-flus marru għand persuni li ħekkjaw is-sistema. Issa l-Gvern qed idur fuq l-impjegati tal-Ministeru biex iwaħħal fl-istaff li jipproċessaw dawn l-invoices. Għalkemm skont it-Times anke s-Segretarju Permanenti fil-Ministeru għall-Edukazzjoni, Matthew Vella, approva dawn il-pagamenti li ammontaw għal 300,000 euro. Mhux magħruf xi proċeduri qed jittieħdu sabiex il-Gvern iġib lura 300,000 euro addizzjonali li ħareġ għal dawn is-servizzi li jinkludu l-ġbir ta' records illi għandu l-Ministeru tal-Edukazzjoni. Mat-Times kellim għall-Ministeru tal-Edukazzjoni spjega li mal l-Uffiċċju tas-Segretarju Permanenti rrealizza li l-ħlas ġie trasferit bi żball, il-kwistjoni ġiet irrappurtata lit-taqsima tal-kriminalità finanzjarja fih dan il-korp tal-Pulizija u minnu fih bdiet investigazzjoni interna sabiex teżamina l-kwistjoni u tistabbilixxi l-fatti. Il-kelliem ikkonferma li l-Ministeru qiegħed f'kuntatt mat-taqsima tar-reati finanzjarji u din l-investigazzjoni qed issir ukoll fuq livell internazzjonali. Mhux magħruf eżatt jekk ġewx individwati l-persuni jew organizzazzjoni li wettqet din l-iskemm. Mhux magħruf lanqas jekk kienx hemm ministerji oħrajn li spiċċaw vittma ta' dan is-serq ta' eluf ta' flus mill-Kaxxa ta' Malta.